80 bambin il-ġmil tagħhom, 100 grotta maħduma b'dedikazzjoni kbira u 60 statwa miżbuha bi preċiżjoni. Dan kollu għal dawn il-festi tal-miliet minn nies bħila kbira ġewwa l-qasam tal-mużew fis-Siġġiewi. Dan l-istazzjon żar il-kantina li tinsab taħt il-mużew f'dan ir-raħal fejn sibna jilqana lil Joseph Zammit, soċju tal-mużew. Lil Joseph jew kif isibuh hemmhekk, Juicy, sibnieh jagħmel l-aħħar irtokki fuq dan ix-xogħol artistiku li mbagħad jitqassam bħala rigal li tfal li attendu il-mużew. Joseph spjegalna kif jibda minn kmieni u jgħinuh sħabu is-soċji l-oħra. Jien ngħid nibda f'Jannar, imma mhux kulħadd jibda f'Jannar. Għax ix-xogħol l-ewwel isir bil-ġibs u dan. Mbagħad jinxef, imbagħad ma tibda Settembru hekk. Nibdaw nintaqgħu flimkien min jagħmel ħaġa min jagħmel oħra u jitra x-xogħol flimkien, tifhem. Joseph spjegalna kif dan ix-xogħol fil-ġibs jirrikjedi paċenza kbira. Stajna naraw għad ta' statwi u bambini li wara kollox huma l-qofol ta' din il-festa tant tal-qalb l-insara. Joseph għalaq magħna l-intervista billi saħaq dwar is-sodisfazzjon li jieħu meta jara dak li tant ħadem għalih matul is-sena, issa jinsab f'idejn xi sabi li wiċċu jixel hekk kif jara lis-Salvatur. Il-bambejn jibqa' l-qofol b'jasepju. Imma s-sodisfazzjon huwa li inti qed twassal il-ġesu bambin fid-djar. Ġifieri direttament. U tfal ferħanin meta joħorġu bih speċjalment tara dak il-wiċċ differenti minn tas-sort għal jkun imqarib kultant. Imma meta jkun bil-bambin fidu jinbidel it-tifel. Tifhem u tuħu pjaċir tara ferħan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.